Id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi u l-eks President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Mark Antony Sammut kienu l-ewwel żewġ persuni li Pier Portelli ponta subajh lehom u akkużhom li qegħdin jagħmlu ħsara lill-Partit Nazzjonalista u lill-kap Adrian D'Elia. F'intervista esklusiva ma' One News ta' 40 minuta, Pier Portelli qal li Jason Azzopardi bħala deputat ma jistax jaqbad u jispara u jikteb kontra l-Partit Nazzjonalista fuq il-Facebook. Imma Jason irid jgħidlilu nnifsu wkoll. Ma jistax ikun illi kull ħaġa li tiġri jaqbad u jispara. Portelli qal li Azzopardi għandu jikkontrolla swaba tiegħu minn fuq il-medja soċjali. Iżda hekk mhux se jagħmel hekk, Portelli qal li l-unika ħaġa li jrid jagħmel hi li jagħmel bħalu jirreżenja. U jien ma naħsibx li deputat għandu jaqbad u jispara. Jekk trid tispara u tajt li trid ukoll għandek toqgħod attent ta' sa ma jagħmel kif għamilt jienu. Tibqax f'pożizzjoni għalissa tkun liberu u tajt li trid. In-nota dik li sejjaħ bħala ġennata ta' Jason Azzopardi li waqt li jaħdem kontra Adrian D'Elia jappoġġjah meta jiftaħ kawżi l-qorti kontra l-gvern. Fir-iskontok Jason Azzopardi huwa wieħed li jekk mhux jipprova jsib xi forma ta' ftehim u jingħaqad ma' Dr. Adrian D'Elia postu mhux fil-partit. Imma di vera stramba ta' għax da wieħed mill-iktar illi f'mumenti partikolari kien close ta' Adrian D'Elia. Jiġifieri, jmorru waraw il-kawżi illi fetaħ Adrian, dan dejjem sab l-appoġġ tiegħu, ħdejh barra l-qorti, jagħti bir-rasek u jitkellem Adrian. Ma tiġi xi ħaġa u jmur u jispara. Portelli qal li Jason Azzopardi huwa eżempju ta' kif m'għandniex inkunu fil-politika. U jien qed insemmih bħala eżempju ta' kif m'għandniex inkunu. B'dawn id-dikjarazzjonijiet stqar li Azzopardi mistenni jkompli bl-attakki tiegħu fuq Facebook. Probabilità li kif jara din min jaf kemm se jikteb posts. Iżda Pier Portelli ponta subaħ ukoll lejn Mark Antony Sammut u akkużah li dan weġġa lill-partit u li qed jagħti d-daqqiet lill-Partit Nazzjonalista. Tlabtni l-ismijiet, ħansemmilek persuna waħda li weġġatni ħafna, weġġatni mhux lili personali ta' weġġat lil partit u weġġat is-sitwazzjoni finanzjarja tal-partit. Meta kellna lil Mark Antony Sammut illi jirriżenja ħassli kellu jirriżenja minn President tal-Eżekuttiv imma li għamillek ġimgħa sħiħa fuq il-medja jagħti d-daqqiet lill-Partit Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.